Għal xahar lejn, grazzi lil Screen Hair Salon by Cynthia. Grazzi lil-lejn li toħroġ twessililna anki dawk l-intervisti. Aħna minna ħatanna ħankomplu b'aktar intervisti mill-istudio. U issa, kif għattilkom anki fl-introduzzjoni, għaddu kemm ingħaqad magħna il-manager tal-komunikazzjoni mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli Kane Said. Fil-fatt kif rajtu għatlu immissjajtu kemm ili ma narax, imma qed noħu gost il-qiegħed magħna ħalli niddiskutu, għandna ħafna x'niddiskutu llum għanna storja fittizja, Kane. Normalment meta jkun qiegħed magħna Kane jew nirċievu xi SMS jew ikun hemm xi ħadd li jagħmel kuntatt magħna, llum għandna storja li żgur se joħroġ ħafna informazzjoni minnha. Kif aħna? Insab tajjeb issa robna għal-festi. Minn għada, għadu uffiċjalment nibdew. Il-familji nistrieħu ftit imma nżommu f'moħħna Anġela li mhux għal kulħadd huwa żmien ta' ferħ. Għal-ħafna huwa żmien ta' dieqa, huwa żmien ta' dwejja, speċjalment min jgħix waħdu. Rridu niftakru fihom, nżommuhom f'moħħna u niġbed ftit l-attenzjoni biex ma nħallux id-dwejja li nibdew nħossu ikaxkarna għal xi vizzju jkun xikun. Verament, verament, u grazzi anke ta' dan il-messaġġ li għadek kemm għaddejt fil-verità isek complete mal-mistiedna, l-aħħar mistiedna li kelli fuq is-sufan illa li kien propju dak is-suġġett illi konna qegħdin nittrattaw. Illum għandi storja nixtieq naqsamha mat-telespettaturi tagħna mbagħad ħa naraw x'għandu xi jgħidilna Kane dwar dak li se naqra jiena minn din l-istorja. Għandna ftit ritratti forsi nillustraw ftit ukoll anki dak li se nkun qed naqrija storja bbażata fuq każijiet reali fil-verità u nużawha anki bħala sfond ta' diskussjoni li se nittrattaw flimkien ma' Kane. John, illi huwa isem fittizju, ħaddiem ta' 35 sena, beda jilab b'mod każwali għal-gost. Madankollu l-eċitament tar-rebħ malajr eskala u wassal sabiex iżid l-imħatri tiegħu. Fi ftit żmien sab ruħu illi ma kienx kapaċi jirreżisti il-kilba sabiex jilab, anki beda jirriskja flus maħsuba għal kontijiet tad-dar. Kif it-telf żdied beda jissellef minn ħbieb u familja bit-tama li jirkupra dak it-telf li kellu. Minkejja bosta tentattivi biex jieqaf, iċ-ċiklu tal-lob tal-azzard kompulsiv spiċċa bla kontroll u ħalla lil John f'rovina finanzjarja u relazzjonijiet f'tensjoni. John qiegħed jammetti li għandu problema u jixtieq li ikollu kemm xejn ta' support. Dawn huma stejjer ibbażati anke fuq ir-realtajiet li niltaqgħu magħhom u sfortunatament hija ħasra li persuna tasal anki sa dak l-istadju, sa dak il-fatt. Iva, Anġela, normalment meta persuna jibda jatwa l-attività tal-lob tal-azzard li hija attività li tinkorpora riskju finanzjarju huwa fatt hija verità, meta il-persuna dejjem nirrepetija tibda taqbes il-bilanċ, tibda tilab bla kontroll, bil-ħsieb bix-xewqa għal dik ir-rebħa kbira. Normalment il-persuna taqbes kull limitazzjonijiet, taqbes kull kontroll u tibda tilab b'mod mhux responsabbli. Allura il-nuqqas ta' responsabilità tibda twassal għal riperkussjonijiet. U l-ewwel riperkussjoni tal-lob tal-azzard eċċessiv sfortunatament huwa dak finanzjarju. Il-persuna tiġi dara mal-ħajt, fil-but ma jibqalix flus biex tilab u sfortunatament tibda tissellef minn membri. Eżatt bħal din l-istorja li għadna kemm irrakkuntajna. Tissellef minn membri tal-familja, tissellef mingħand ħbieb u sfortunatament tissellef mingħand nies li ma tkunx tafhom u taqa' għal problematiċi tal-użura wkoll. Jiġifieri dawn huma kollha każijiet reali, rridu nżommuhom f'moħħna biex meta natwaw id-delizzju tagħna li huwa l-lob tal-azzard jekk se jkunx tmur mawra sal-każino, tmur tilab it-tombla ma' sħabek tar-raħal jew inkella tilab fil-kumdita ta' darek kif ikollok ftit ċans
online, jekk dak huwa d-delizzju tiegħek, ħu l-pożittiv minnu żomm mal-bilanċ finanzjarju u mal-bilanċ ta' ħin. Però l-attività tal-lob tal-azzard, meta issir problema, illa lix aħna anki f'din l-istorja rajna li beda każwali, imma fil-verità spiċċa biex beda jissellef biex minn għalek sa jibda jirkupra. Ekku, ir-reperkussjonijiet jibdew deħlin fin meta il-persuna bda jilab b'mod eċċessiv. Jiġifieri jaqbes il-limitu tal-ħin, flus jibda joħroġ mill-but left, right and center kif jgħidu, u ma jkun hemmx kontroll. Dik waħda l-eċċessività. Meta l-attività tibda timpattalek il-benesseri mentali u anke dak fiżiku. Meta l-attività tibda tidħol ukoll bejn ir-relazzjonijiet tiegħek ma' tfal tiegħek, mal-partner, mal-maħbub, maħbuba, mal-raġel jew mal-mara tiegħek. Hemmhekk iridu nkunu maturi biżżejjed biex ngħidu mhux sew li jiena wasalt sew, jiena għandi familja x'inrabbi u irid nieħu ħsieb mhux biss li l-nifsi imma lil dawn it-tfal li għandi, ġifieri rridu noqogħdu attenti. Nerġa' nsemmi dan iż-żmien festiv, Angela, fejn kulħadd ikollu ikun jixtieq li jerbaħ ammont ta' flus biex jagħti rigali jisbaħ lill-uliedu, biex jagħti rigali jisbaħ lilu nnifsu, eċetera, eċetera. Ma nħallux dan il-ħolm jaljenana u ma nħallux dan il-ħolm iġielna nilagħbu b'mod eċċessiv. Inti semmejt xi ħaġa u naħseb hekk baqgħet tittimbrata f'moħħi issa, semmejt sinjali fiżiċi eċċessivi. X'ikunu dawn? Ara, normalment il-lob tal-azzard huwa vizzju mhux bħas sustanzi, Angela, li iħobb jinħeba fin wara l-persuna. Imma iva, reperkussjonijiet fiżiċi jkun hemm ukoll bħal ħin twil quddiem l-apparat teknoloġiku pereżempju għal fini tal-lob tal-azzard u ġieħ ta' ras. Digitalized train jgħidula jkollok għajnejn ħomor, ikollok ir-rutini tarqat imħarbtin. Normalment persuna ikaxkar il-lob tal-azzard tiegħu waqt il-ħin tax-xogħol ukoll. Ġifieri dawn huma riperkussjonijiet fiżiċi, pereżempju anke uġieħ ta' żaq, każijiet ta' ansjetà żejda, dwejjaq, mood disorder, depressjoni minħabba dik it-telfa kbira li għadek kemm ġarrabtu lanqas taf kif se ġġib dawk il-flus lura. Ħlief li terġa' tirriskja. Jiġifieri hawnhekk qed naraw katina ta' kważi ta' vizzijiet illi jistgħu jaslu f'punt fil-ħajja tal-bniedem illi ma jkunx jista' idur lura għaliex jekk ma jitlobx lajnuna se jispiċċa jkompli jereq. Ekku, sfortunatament insibu każijiet li l-lob tal-azzard eċċessiv wassal lill-persuna biex titlef dak kollu li huwa materjali bħal proprjetà, businesses, eccetera. U sfortunatament ukoll dawn in-nies jitilfu relazzjonijiet li jkunu bnew matul is-snin mal-maħbubin tagħhom. Jitkisru wkoll relazzjonijiet ma' tfal ħafna drabi. Allura rridu noqogħdu attenti u nitfgħu kollox fis-sfond Angela taħt il-lenti, speċjalment meta nkunu qegħdin fuq dik il-famuża mejda tal-lob. Importanti ħafna. Naturalment, hemm ħafna riski, imma persuna meta tasal biex tibda tirriskja, trid tkun konxja illi ta' x'inhi tagħmel. Ħafna ma jirrealizzawx sakemm ma jkunx tard wisq. U jkun hemm sense of denial, din dejjem insemmija jiena. X'għandu jagħmel anki il-persuna tal-madwar biex forsi jiena il-persuna li tkun qiegħda fir-riskju tirrealizza li x'inhi tagħmel. Mhux bi flusa biss, imma il-flus tal-familja li min jaf kemm ikunu ilhom jaħdmu biex ikollhom xi ħaġa. Ekku, is-sitwazzjoni mhix faċli, Angela.
Kollok każijiet fejn persuni tal-madwar jagħmluha bi kbira li saħansitra jitfaw l-avvizzjat, il-bot mill-luliet, eccetera, eccetera. Inkella mbagħad issib każijiet fejn il-persuni tal-madwar ma jagħmluhiex bi kbira, Anġela, ġifieri iż-żewġ estremitajiet mhumiex tajbin għal-benesseri tal-bniedem, iż-żewġ estremitajiet. Kemm jista' jkun napproċċjaw il-problema, napproċċjaw il-persuna, il-maħbub tagħna b'kontroll, paċenzja. Bħala fondazzjoni tal-lob responsabbli, tgħinu anki lill-membri tal-familja f'dan il-każ? Iva, normalment dejjem nesiġu li il-persuna l-avvizzjat jirrikonoxxi li għandu problema u jirrikonoxxi li għandu bżonn is-support. Jekk ma jirrikonoxxix il-persuna, il-membri tal-madwar jagħmlu x'jagħmlu se jkun għal xejn. Imma jekk il-persuna jirrealizza, iva, it-tieqa dak id-dawl jibda dieħel mix-xefaq kif jgħidu. Iva nirċievu telefonati nħeġġu biex il-persuna l-avvizzjat jiġi għas-support, jiġi biex jagħmel l-esklusjoni. Jekk qed jarana xi ħadd bħalissa, sorry Kejn, ta' qed ħanaqtak, imma jekk qed jarana xi ħadd u jista' jibda jissuspetta il għaliex da jibda forsi jibda jilgħab biex joqtol il-ħin jew biex jgħaddi ftit ħin. Imma dan jista' jasal għal vizzju. Persuna jgħidlek ma toffina wasalt forsi fi stadju fejn qed isir kważi vizzju. X'parir ittieħ dak il-persuna li qed jaranna bħalissa? Ara, l-ewwel ħaġa mhux kull persuna li jilgħab il-lob tal-azzar għandu problemi, ejja nibdew minn hemmhekk. Ġifieri jekk aħna nibdew nindunaw li l-maħbub tagħna, l-maħbuba tagħna qed tilgħab il-lob tal-azzar, ma mmorrux fuq il-persuna u noħduha fuq demm id-dars biex niftehmu mill-ewwel. Anzi, jekk ma nkunux qed ngħinu għaxejn. Ekku. Imma jekk il-reperkussjonijiet jibdew ikunu evidenti, Anġela, tajjeb li nitkellmu mill-ewwel mal-persuna, nitkellmu b'mod kalm, mhux nġibu d-dinja fit-tarf mill-ewwel, u minn dik il-komunikazzjoni nibdew naraw jekk wan il-persuna qed tirrealizzax li għandha problema. U jekk tirrealizza nħeġġu lill-persuna biex tfittex is-support. Aħna jkollna każijiet fejn persuni jidħlu vera fi problematiċi, imma ma jkunux problematiċi kbar daqskemm persuni li jkunu daħlu fil-vizzju patoloġiku. Allura nħeġġu lill-persuna iċċempel li jilna fuq l-support nazzjonali. Jidher in-numru fil-fatt. Seba, anke nħeġġu persuni tal-madwar iċċemplu għaliex le u jiġu għas-support. Anġela, s-support jietem u tajjeb li daw il-persuni jfittxuha. U inti għad xi ħaġa oħra, sarinna l-ħin veru taħambur fil-ċina biex nikkonkludi, imma inti semmejt mhux kull min jilgħab ikun fir-riskju. Imma kemm importanti l-lob responsabbli? Iva, il-kontroll huwa l-essenzjali, Anġela, l-kontroll ta' ħin u l-kontroll tal-flus. Kejn, grazzi, nawguralek il-festi tajba, jek mux narak propju anki fil-ġimati li ġejjin. Grazzi ħafna. Ħan ikonkludu il-programm, ħammur ħdejn ix-xefs tagħna ara xi ġmilan kemm ġiet